Josie Vella ma jorqod qatt f'daru wara li s-sena u 7 xhur ilu ibnu Jake ta' 15-il sena kien fil-periklu li jitlef ħajtu u minn hemm baqa' jorqod u jqum l-isptar ma' ibnu. Għax il-lejla u hekk għalkemm ifhem tmur għajnejk bik imma inti qisek watchman ma' Jake. Għax Jake hemm il-condition tiegħu. Ma nafx kif inhu bħalissa ġewwa Jake. Ħallejtu tajjeb, naf insibu mhux tajjeb. B'qalbu maqsuma qal li f'dawn l-aħħar sentejn kien hemm mumenti li seta' tilef lill-ibnu u lil martu għax qalb it-taqlib kollu li għaddejja familtu martu għaddiet ukoll minn kanċer. Il-mara hemm sentej ilu għaddiet mill-kanser ukoll fejn waslu momenti hemm li ħsibt ħanitlifhom it-tnejn. Għamilt momenti kont naħseb li jienu l-kelba ħanibqgħu id-dar biss. Imma thanks God għaddaw wkoll. Daw l-affarijiet inti qed titkellem fuq xi ħadd li tħobbhom iktar milnek innifsek. Minkejja li ilhom 10 snin bi sfidi minħabba saħħet Jake, Josie qal li bħala missier iħossu kburi li għandu iben kuraġġuż u minkejja tbatija jibqa' determinat li jimxi il-qudiem. Jake jagħmlilna hu kuraġġ mhux aħna nagħmlu lilu. Allura jiena li fil-brackets m'għandi xejn għalfejn m'għandix nagħmel kuraġġ u nieħu eżempju minnu. Lillum huwa jum il-missier nirringrazzja l-Alla li meta tħanna u qalulna għandu ftit ġranet Jake ħankun gawdejt ġiex jum missirijiet. Minkejja li ma jafx l-istorja ta' familtu fejn se tasal, Josie iħossu mbierek li familtu minkejja l-bot mid-dar mill-kamra tal-isptar maqudin u jagħmlu minn kollox bix-xorta jibqgħu jgħixu il-paċi u s-serenità.